Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li b'investiment ta' aktar minn €2 miljun fis-sena se jissaħħaħ il-Bank Tal-Ġudikatura fil-Qrati Maltin kif se jinħattru 4 maġistrati u 4 mħallfin ġodda. Robert Abela semma kif dawn il-ħatriet huma konformi mar-riformi storiċi ta' Governanza Tajba li ddaħħal Gvern Laburista kif din id-darba l-proċess jażel dwaru il-President tar-Repubblika. Dan se jkun l-ewwel darba li issa se jaħdem il-metodu ġdid ta' ħatra tal-Imħallfin fejn bħala gvern neħħejna s-setgħa li kellu minn dejjem il-Prim Ministru li jażel il-ġudikatura u jaħtara u seta' li jiddispjaċini ngħid li qabel l-2013 rajna kemm ġiet aktar milli użata xi kultant abbużata, kien hemm fejn ġiet użata tajjeb, kien hemm fejn ġiet użata ferm inqas tajjeb. Fl-attività politika fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Mexxej Laburista elenka l-ħidma fil-ġimgħa li għaddiet li kienet ikkaratterizzata minn diversi proġetti u investimenti. Aħna wieġbu bi proġetti. U bil-proġetti ta' housing li n-nies tista' tagħtihom is-serħan il-moħħ għax in-nies fl-aħħar mill-aħħar jekk jiġu żgumbrati mhux bil-paroli settihom is-serħan il-moħħ billi tista' toffrilhom akkomodazzjoni soċjali jew akkomodazzjoni affordabbli. Dwar il-ħidma tal-Gvern fil-gżira Robert Abela semma żewġ miżuri tal-budget li tnedew din il-ġimgħa u li se jkomplu joħolqu jassiguraw xogħlijiet ta' kwalità għall-awċin. Hawnhekk qal il-Gvern Laburista jħobb ix-xogħol u għalhekk se jkompli jaħdem u jagħmel il-ġid għall-pajjiż. Il-Prim Ministru semma l-proġett ta' Narċis binja f'San Vinċenz de Paul li ġiet irrestawrata u nbidlet f'post adekwat ta' terapija li toffri tama ġdida l-futur ta' persuni ta' kull età li jkollhom bżonn kura fit-tul. Investimenti ieħor ta' aktar minn €2 miljun li m'għadniex għandna l-pandemija ejja ħanieqfu, bil-kontra bqajna għaddejjin lest. Il-Prim Ministru kellu messaġġ wieħed u ċar li dan huwa gvern iffukat li se jkompli jgħin lil kulħadd.